Il-Gvern ħabbar proċess ta' konsultazzjoni għal strateġija tat-turiżmu għal 10 snin li ġejjin. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern fejn fiha ġie spjegat li Malta issa qed tħares il quddiem lil hinn mill-pandemija sabiex tkun ċentru ta' eċċellenza fil-qasam turistiku. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega kif din l-istrateġija Malta se tkun ta' quddiem sabiex tirpilja l-ekonomija mill-effetti tal-pandemija. Huwa spjega li din l-istrateġija li tkopri snin mill-2021 sal-2030 tkopri 3 pilastri differenti. Strateġija li se tkun mibnija fuq 3 pilastri prinċipali: Recover, Rethink, Revitalize. Il-ħsieb huwa li nibdew billi nirkupraw in-numri li konna qegħdin niksbu konsistentement sal-2019. Ma jfissirx li matul din is-sena ser nkun qegħdin niksbu n-numri li kellna f'sal-2019, imma ser nibdew it-triq sabiex nibdew l-irkupru turistiku. B'dawn il-prinċipji il-Ministru Bartolo qal li se jkun assigurat turiżmu ta' kwalità u innovazzjoni f'dinja ta' realtajiet ġodda. Qegħdin naraw koll l-aspett diġitali kif ser ikun qiegħed jidħol u kif nistgħu aħna nkomplu nsaħħu diġitizzazzjoni tal-prodott turistiku tagħna. Dawn huma kollha kemm huma punti li fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin nirfinawhom biex imbagħad mill-istrateġija per se joħorġu iżjed action plans illi jkunu qegħdin jieħdu ħsieb daw il-punti kollha. Fil-fatt il-Ministru Clayton Bartolo spjega kif se jkun hemm pjantazzjoni għal Għawdex sabiex anke hawnhekk il-pajjiż ikompli jiġbed lejh aktar investiment. Il-konsultazzjoni pubblika dwar din l-istrateġija mistennija tieħu madwar 3 xhur.